Wara 25 sena il-paga minima għoliet b'medjazzjoni impeccabli min-naħa tal-Gvern bejn min iħaddem u l-unions. Mark Grech mid-Dipartiment Industrijali u Relazzjonijiet fuq il-post tax-xogħol spjega kif dawk fuq il-paga minima bdew jieħdu żiediet magħdudin maż-żieda tal-għoli tal-ħajja wara l-ftehim iffirmat f'April tas-sena l-oħra. Fl-2017 ingħataw €3 il-ħaddiema li kienu qed jirċievu paga minima fil-ġimgħa, ovvjament. Dawk ħaddiema li kienu ilhom jaħdmu fl-impjieg ma l-istess employer aktar minn sena. Plus hekk dis-sena ġifieri hemm il-żieda tal-ħajja ta' 175 u min ikunu ilu aktar minn sentej jew aktar fuq paga minima ħajrċievi €3 oħra fil-ġimgħa. Mela hemmhekk għandek €6 u l-175 jiġri għandek €7.75. Grech spjega li minn din is-sena dawk fuq paga minima bdew jieħdu wkoll euro oħra fil-ġimgħa biex dawk li jaqilgħu lanqas isset jaraw żieda konsiderevoli ta' €8.75 fil-ġimgħa. Plus hekk fl-istess agreement kien hemm stipulat li l-kola ħad tkun supplementata b'żieda ta' euro fil-ġimgħa fl-2018 u l-2019. Mela min qiegħed kien fuq paga minima u ħarċieva daw iż-żiediet ta' €7.75 fil-ġimgħa ħajrċievu wkoll dik l-euro żejda supplementari li jiġi maqbul bejn imsieħba soċjali f'April tal-2017. Mela mek tara xi ħadd kien fuq paga minima f'Diċembru tal-2016 għallum iż-żiediet fil-ġimgħa ħajkunu ta' €8.75. Mark Grech saħaq li ż-żieda ta' euro fil-ġimgħa mhux jibbenefikaw minnha biss dawk fuq paga minima. Kull min jirċievi ż-żieda tal-ħajja ma m'għandux paga minima, jiġri għandu kuntratt tax-xogħol li ħallsu paga aktar għolja mill-paga minima. Però kull sena jirċievi biss iż-żiediet tal-ħajja dik li aħna nafuha bħala l-kola, ħajkun qed jiġri l-kola ta' €75 fil-ġimgħa u euro oħra supplementari fl-2018 u fl-2019. Jiġifieri ma kienx xi ħaġa ta' darba imma ħad tkun maqsuma fuq sentejn. Intant iż-żieda ta' euro fil-ġimgħa ma jirċievuhiex dawk il-ħaddiema li għandhom ftehim kollettiv jew kuntratt tax-xogħol illi jagħtihom żiediet li jeskludu l-kola. Normalment dawn iż-żiediet ikunu aktar miż-żiediet obbligatorji li jagħti l-Gvern kull sena u fost dawn il-ħaddiema hemm dawk impjegati maċ-ċivil.